Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna l-podcast ieħor. Illum magħna għandna persuna li tixtieq tibqa' anonima. Għandha diversi esperjenzi, waħda mill-followers tagħna wkoll. Nirringrazzjak tal-li lqajt l-istedina. Grazzi lilkom, grazzi. X'tajdilna naqra fuqek? Jiena għandi 49 sena, għamilt żmien twil nieħu ħsieb il-missieri kien ma jiflaħx, miet li milux. Insegwi ħafna dan il-podcast għax inħobb il-paranormal u l-UFOs u affarijiet hekk. Tajjeb. Ġifieri. Inti x'inhi l-idea tiegħek fuq il-paranormal, pereżempju meta nitkellmu fuq tismana nitkellmu pereżempju xi ħadd jara xi ħaġa. Aħna ngħidu l-apparizzjoni jew inkella jinnaf xi figura pereżempju x'taħseb inti, x'taħseb li hu dal-fenomenu? Dal-fenomenu jeżisti żgur, sewwa. Issa jiena naraħħa jista' fl-opinjoni tiegħi jista' jkun trickster, entità li tinbidel f'xi ħadd familjari bħalma tgħid inti, ġifieri. Però fl-opinjoni tiegħi imma m'iniex ċerta għax din xi ħaġa misterjuża sewwa. Jista' jkun li vera jkun dik il-persuna li qed tara dak il-ħin. Ġifieri. Inti ħanamlu għajk, inti temmen il-bnidem għandu ruħ. Ija. Tajjeb. Anke l-annimal naħseb ukoll, Jien nemmena wkoll. Inti taħseb illi meta bniedem imut, ruħu tista' mhux dejjem, imma tista' tibqa' roaming around, ġifieri tista' tibqa' fid-dinja tagħna u tibqa' tidher. Iva, naħseb. Ma ngħidlekx 100% għax ma naqaf xu, sewwa, Ħadd ma jaf xejn, ħadd ma jaf xejn. Għalhekk ma nistax. Jiena ħanajlek. Imma naħseb jiena iva. meta nitkellem u ngħid dik il-biċċa ta' trickster jiena. Dejjem ngħid u anzi nenfasizzaħħa dejjem u forsi nirrepetiha wisq iżejjed. Li din hija l-opinjoni tiegħi. Mhux hekk. Jien min jien biex ngħid illi isma' forsi meta l-ammut jien nista' nidirlek lilek. Ekku. Fil-fatt ġili niċċajta, ġili pereżempju milux kanna l-Fabio. Hawnhekk u għatlu għamilna ċajta bejnietna, għatlu l-ammut jien għatlu nidirlek, għatlu inti għatlu l-ammut inti għatlu Ejja nidirlek. rajta dik il-biċċa. Kombinazzjoni l-biraħ kanna podcast jiena, Sajan u Mirko fl-imkien li tal-aħna. U Sajan għatlu biex niċċajta s-sarħilu l-lum ġejt li bes pulit. Għatlu Sajan għatlu għek nidillek jien, għatlu mu tarani bil-ġlek u bl-ingravata. Għatlu għajt li da trickster zgur, għatlu xin għatma tarani li bes pulit. Jien dem xie t-shirt tal jimmejd tarani. Jien għax kombinazzjoni l-lum minħabba xu għal kelli li bes pulit. Issa fej jidħol UFOs, għax semmejt li l-UFOs u kol, aljeni, xini l-opinjoni tijak fuq UFOs, aljeni? Aljeni naħseb jien jeżistu żgur, sewwa għax impossibbli qegħdin aħna biss u fl-universu, ġifieri kważi ċerta u li. Dik naħseb li naqbel miegħek 100%. Għax inti meta tibda tqis. Da kienu ħadu ritratt fih daqs ċentimetru bil-ħabil. U ma nafx kemm qalu 100 million galaxies. Issa f'kull galassja inti għandek il-sistemi solari, kull sistema solari għandek il-pjaneti tagħha. Mhux hekk. U aħna meta nikkalkulaw u ngħidu, mela għandek 100 million galaxies. Triljun galassja ġo fiha. Jekk kull sistema solari ta' dil-galassja għandha pjaneta waħda.
Sawa, li jista' ikollha il-ħajja fuqha id-dividija bin-nofs. Mhux hekk. Xorta għandek ara kemm għandek numru il-possibbiltajiet ta' ħajjiet oħra, f'dinjiet oħra. Imma mbagħad meta nitkellmu fuq aljeni, inti dejjem qed tmur fuq aljeni li huma ekstraterrestri. Taħseb li dawn l-aljeni mhumiex ekstraterrestri mhuma xi ħaġa oħra? Meta qed tgħid ekstraterrestri. Ġej minn dinjiet oħra. Jew bil-fors taħseb inti li ġej minn dinjiet oħra. Alien ġej minn pjaneti oħrajn huma x'inhuma. Hekk temmen ġifieri, inti temmen li huma ekstraterrestri. U UFO qatt rajt f'ħajtek? Le qatt ma rajt. Naf li rajt ballun kbir tan-nar jisu xemx bil-lejl minn ħalaxa rajnieh. Kien flaxija u qabel ma der dan kien hemm kelba ta' ġirien tagħna joqogħdu faċċata tagħna bdejx kemm bdiet tippanikja din fejn is-soltu dejjem kwieta. U met xeddi x'fettella qed tagħmel hekk dil-kelba jien. U ma tajtx kasu bat wara ftit. Deret xemx kbira qisha bil-lejl, imma mhux UFO dik. Qabli xi ħaġa naturali ma nafx. Pereżempju kienet miexja waqgħet ma nafx. Kienet kbira ħafna wara l-bini, u mbagħad bdiet tiġkieni. Mu bdiet tiġkien qisha il-ballun tagħha, il-forma tagħha ballun, tiġkien qisha kif ħa nispjegalek, tiġkien imma f'daqqa qisha mhux bil-mod tiġkien. Allura kif ma klassifikajtux ma' UFO inti dak? Għax tidher xi ħaġa naturali wis, issa jista' jkun UFO ta' ġifieri għandi żbaljen. Imma ma tidherx xi ħaġa mibnija minn xi ħadd, isa xi ħaġa naturali, fimt? Kompletament, imma m'iniex ċerta ovvja. Il-kelma UFO tfisser unidentified fl-għajn. Sewwa. Tissinti li rajt ma tistax tidentifikah. Sewwa. Inti qed taħseb li huwa xi ħaġa naturali. Imma issa mhux it-tir bħal ball lightning, pereżempju. Xi ħaġa hekk taħseb li. Ija. Imbagħad wara ftit ta' żmien kont smajt il-Alla jaħfirlu David Pace. Kif ikunu l-ball lightning settiwa, tabliek, ara. Tista' tkun ball lightning. Ġifieri isni minn għandu tal-lim ta' ħanejtek. Fenomenu rari ħafna li taraħ ball lightning. U kbira, okej. Kbira ħafna, ġifieri. Mhux qed ngħidlek li l-hemm probabbiltà waħda li tista' tidher ball lightning, mhux qed ngħidlek li mhijiex. Eżatt, mhux ma jfissirx għax huwa rari. Qatt mu ħadd iġri, rari tfisser illi ma jiġrix kull jum, jew ma jiġrix darba fil-ġimgħa jew darba fix-xahar, imma darba f'għaxar snin jiġri. Ekku. Xorta rari, imma jekk deret darba tiġa ir-rarità tagħha xorta tibqa' rari. Ekku. Ma tidirx frekwenti, fimt? Ekku. Issa inti għandek, inti semmejt li għandek xi esperjenzi. Ija. Nibdew bl-ewwel waħda, ittina naqra d-dettalji għax jiena nħobb. L-ewwel nibbildja naqra l-istorja ħalli n-nies ikunu qegħdin jifhmu. Ekku. Ħalli inti tibda tgħidilna naqra x'ġara l-ewwel esperjenza, ħalli mbagħad nibqgħu mixjin għall-komplement. Mhux hekk, ekku. L-ewwel esperjenza li kelli qisu 13-il sena, ġodar ġdida, ġifieri l-ewwel kellna oħra, ġifieri qatt ma kienet ta' xi ħadd ieħor, ġifieri fimt. U mbagħad kellna din id-dar waqqajna waħda mbagħad bnejna l-oħra ġdida ġifieri. Fl-istess post jew? Fl-istess area. Fl-istess area, mhux fl-istess post ġew waqqajtu l-plott u tellajtu oħra. Fl-istess, waqqajna l-plott u bnejna ieħor fl-istess art. Alright. Imma ġifieri mhux ma kienx dar qatt ma kienu djar ta' xi ħadd ieħor. ieħor dejjem għandkom kienet. U qabel ma waqgħet id-dar, kontu esperjenzajtu xi ħaġa jew le? Le, ma jidhirlix. Ġintom kif waqqajtu d-dar u bnejtu l-ġdida. Eżatt, ħadd irrakkonta għandna x'esperjenzajt. Ma kienx ilha mibnija din ġifieri. Kelli xi 13-il sena, kont qiegħda fil-kċina fl-għaxija u dak iż-żmien hemm tfajli ta' 13-il sena jkunu għadhom naqa' jilagħbu għax dan ilu naqra li qed ngħid. Ġifieri mhux bħallhom il-ġurnata llum. Mhux hekk jikbru malajr. U kont qiegħda fil-kċina jien waħdi u qiegħda nilab bil-pupi tal-Playmobil ġifieri. Għajtit li għax kien sar il-ħin u qed l-orrajt ġejja. Erfajt il-pupi tiegħi fil-kaxxi u kif fil-kamra tal-ikel kont qiegħda jiena. Kif dort hekk fil-kurutur għandna t-tara ċaħna l-fuq sewa, nara mara
fej it-taraċ, din il-mara daqxej qasira, xara iswed, għajnejha suwed, wiċċa tont, bil-lipstik aħmar bajdanija, mara mill-isbaħ fl-opinjoni tiegħi, libsa l-iswed, qiegħda hekk dritta, u minn nofsa l-isfel anke qiegħda ma jidrux tisfuma fix-xejn. U bqajt inħares leha jien hekk qisni bejn għax rajta hekk vera sabiħa, ma mbuttatnix, u bejn jista' jkun hipnotizzatni stess biex nibqa' nħares, imbagħad rajt rasa ħadd infaqa qisha u bżaqt rajta. Kif? Ma sens ħadd infaqa, ġifieri bdiet x'ġara ġifieri. Rasa qisha deret tintefa' hekk qisha bħal bużżieqa. Ħadd infaqa qisha rasa. U bżaqt rajtek jienu tlajt niġri t-taraċ imwerwra. Ġifieri inti għaddejt minn fejn kienet hija allura. Ija mela. Ma missejtiex tal-ila jiġifieri. Inti u tiela kienet għademmi? Ija. ċara kristall. Għaddejt qoddiem ġifieri f'kelma waħda. Ija. ċara kristall, ġifieri. Xi moviment? Xejn. Xejn, statika, statwa, letteralment statwa. Ma kelmetni xejn, ma ċaqalqitx. Xlif li rasa kienet isa ħatim faqa. Tlajt il-fuq niġri, jien, dak iż-żmien peress li d-dar kien għadna nibnuwa, kien għadna qasa il-bibien manna ta' ċertu kmamar. Mort fil-kamra tommi u ta' missieri u bdejt nippanikja jien ftit, għettilom mapa, għettilom rajt mara sabiħa isfel. Għettilom jien. U ommi u missieri kienu bil-qeda fuq is-sodda ħajjitilew biex jorqdu. Missieri għalli u inti dejjem toħlom. Imma ommi għamlet mossa b'wiċċa li ġelitni nifhem li din ġieli rata. U ma tkellmet xejn. Qatt ma qaltlek ommok? Le. Ġifieri għadha ħajja ommok? Le, ommi mietet, imbagħad qisu xi sena u nofs wara li rajt din il-mara ommi mietet, All right. U qed niddejjaq ngħidha ma ħanejda iva. Għax imbagħad wara qisu sena u nofs. Ommi mietet fl-istess post fejn rajt il-din il-mara għalhekk. All right. Iġviri dil-mara li derit li ma nafiex jien dil-mara sewa. Best isa qalt li x'ħajġri. Ġinti, kew kelli ngħidlek. Jista' jkun li dik il-mara kienet forsi xbija ta' ommok żgħira, u forsi inti għax ovvjament l-ommok ma tafix żgħira. Jista' jkun kellha xi xepp m'ommok? Le. Laqqas. Le, ma tixbaħix li tgħidhi ta'. All right. M'għandek raġun, ma kien hemm dil-figura li inti qed tgħid interessanti ħafna, Għajnejha suwed ċar iswed. Imbagħad fl-istess post fejn Mela. mami. U bl-iswed, hija għalhekk derit li bl-iswed, speċi ġejja mewta x'aħna ħafna drabi nassoċjawh mal-vistu l-iswed. Qed tifhem alluri kelmetni bil-dik tagħha, fimt bid-dera tagħha. Speċi isminti Waslitlek il-messaġġ. Minar ma tkellmet, bid-dera tagħha. U dil-mara inti qatt ma rajta iżjed. Rajta darboħra mbagħad. Derit li reġgħet mela, it-tieni darba. Ġifieri qed nimmaġina li hija l-istorja li ħatajd li issa. Eżatt, għax qed ngħidhom mela. Tajjeb, mela Għax qed ngħidhomkom wara xulxin. Mela, ħalli nibbildjaw biċċa. Issa, mbagħad wara li mietet ommi sewa, isu xi sena u nofs wara, bdil-mara rġajt rajta. Ma ħanejdlek ovvjament l-istorja kif kienet. Id-dar, dak iż-żmien kont inkun ħafna waħdi jien għaliex missieri kien jaħdem. Hija kien student ħaddiem u jiena kont spiċċajt mill-iskola, kien għadni ma sibt xogħol, allura kont inqatta' ħafna ħin waħdi id-dar. Ġod id-dar. Annimali ma kellniex, importanti ngħidha li. Jiena peress li bniedma riservata ħafna, għandi vizzju nżommi twieqi u l-bibien magħluqin biex iktar inkun ċerta li vera li ġara. Li qiegħda waħdek? U niftakar ġiet persuna mhux ħanejt minni u mhux ħanejt minni għax di ma tixtieqx turi li t-tifel tagħha raħħa miegħi. Tarġa' ġifieri laqas rajta waħdek? Le, mhux waħdi. Jiena naħseb li ra dan it-tifel tagħha kien għadu żgħir ħafna imma. Qatt ma tkellimtu ġifieri għadkom sal-lum qatt ma tkellimtu isma' vera konna rajniha dik qatt. Konna tkellimna milu ħafna, allura u kien għalija vera rajt waħda mara. U kif kienet l-istorja, kif rajta? Dina ġiet ommu sewwa fil-parapett tagħna bit-tifel, kien għadu żgħir kellu xi sentejn forsi, u qaltlu waqdilha kwieta
U għalkemm kien imqareb ħafna, kont nieħu pjaċir bih għax kont niddejjaq dejjem waħdin. U inti dak iż-żmien kellek xi 14 u nofs. Xi ħaġa hekk Jew xi kelli xi 15 u nofs 16 għax jiena meta kelli 15 meta ommi, meta kelli 15-il sena. Sejjem għandek raġun, kalkulajt ħażin jien għandek x'pers li sena u nofs wara orajt. U jiena fl-istess kien għax inti l-ewwel għat li sena u nofs wara meta il-mami. Mela għaddit sena u nofs. U mbagħad sena u nofs wara li meta il-mami arġajt rajt. Għandek raġun mela jiġu eżatt. Bejn wieħed u ieħor sewa x'ma kont żammejt hemmen. Eżatt. U kont nieħu pjaċir bih minn banda x'jagħmilli kumpanija. Mhux hekk? U qed il-għaleda kwiet joqgħod issa fil-verità bil-kontra, ma insomma. Ta' tifel li hu. Eżatt. U insomma telqet ħallietu miegħi, dħalna ġoddar għalaqt il-bib u imxejna dak il-kurutur fejn rajt il-dik il-mara l-ewwel darba. U dħalna fl-istess post fejn kont qed nilab dakinhar li rajt dik il-mara l-ewwel darba sewwa. U missieri minn fuq ix-xogħol kien iħobb iġib li magazines, Sunday Express, Sunday Mirror. Ftakarom. Skaduti ma kienu jkunu jew ma xtrawhom xew hekk għadhom ġodda biex noqgħod narhom. Missiera kien iġibhomlok mix-xogħol. Ija. Missiera kien jaħdem. Kien soldat missieri. Alright, kien soldat. Imma mbagħad kien mislu fl-armata, allura peress li kien soldat mislu fl-armata baqa' jaħdem il-barracks. Tiemna. U però kien dejjem jasal l-istess ħin, għax ma kienx jaħdem bix-xiftijiet. Mhux hekk? Sewa, kien dejjem jasal l-istess ħin. U it-tifel ma kienx għadu jaff jitkellem, kien għadu żgħir. U x'kien ra l-magazines fuq il-mejda tal-kċina. Għamilli hekk b'sobgħ dawk biex narawhom. Jien qedlu orrajt, qedlu issa narawhom, tibżax qedlu narawhom jien. Issa importanti ngħid li dakinhar l-iktar darba li qatt kwiet. L-unika darba li qatt kwiet dakinhar ara naqra ta'. Jiġifieri. U qedlu orrajt, qedlu poġġi bil-qeda fuqi. Qedlu noqgħod inqelleb il-pages jiena għax peress li inti għadek żgħir. Qedlu tista' forsi tqabbes xi pages u ma narawx kollox. Għalli orrajt. Poġġa fuqi. U il-mejda minn daw it-tawalin il-normali sewa, għadna fuq ras il-mejda aħna biex niftemu. Il-mejda edek u jena għad dari mal-ħajt. Mux innaħa tal-fejn tal-kċina, innaħa dari mal-ħajt. U bdejna narawhom. Kif wasalna fis-seba' wieħed isu bejn wieħed u ieħor dan il-magazin li kien bis-sopranaturali. Kellu fil-faċċata tiegħu kien hemm wiċċ ta' raġel kbir li bestak isu cowboy u bil-werqa ġu ħalqu. Qed morajt mi xejn. Imbagħad bdejt imma importanti li nsemmih dak ir-raġel ġifieri. Imbagħad qellibt xi 7 paġni hekk, xi 6 hekk bejn wieħed u ieħor. U fuq din in-naħa taf li jkollok żewġ folji naħa oħra, fuq din in-naħa deret stampa hekk. Dik il-mara kienet li deret li taħt it-taraġġ. Fejn it-taraġġ, hija. Printed. Hija printed. Ġifieri l-għada kieku warġejt f'taħtu kont ħatarġa taraħ dar ritratt. Imma mbagħad ma stajtx insibu. Qed tifhimni? Ġifieri inti qed tajli li f'dak il-magazzin kien hemm ritratt tal-istess mara li inti rajt fit-taraġġ. Hija. U din il-mara l-istess waħda ma sa dak il-ħin kien għaddi ma nafx li l-istess waħda għax qed forsi tixbaħha jienu. Dan da kulħadd jista' jara l xi ħadd jixbaħ lil xi ħadd ieħor. Mhux hekk. Imma mbagħad kif wasal tal-konklużjoni li kienet l-istess mara? Għax din meta rajta s'issa għadni ma ndunajtx li jiena il-qata ħatta bil-mod jiena. Ħsibta xi ħadd jixbaħha u jien. Dik kienet bil-qeda fuq tron kif meta fuq l-istampa. Wiċċa daqsxejn la ġenba fil-ġenbek isu jidher mill-profili ma mhux għal kollox. Itħares lejn il-naħa tax-xelluk, libsa ta' Spanjola, bil-pantor iswed u aħmar, xar għandu ikun marbut dik insejt, dak id-dettall insejtu. Issa fuq kien hemm miktub Beautiful Queens, miktuba bil-kbira bl-iswed.
u miktuba klassiku, stil klassiku, litri, b'dawk jisom nokli, ek. Emet il-lallu jindi, et kem tixbaħel dik il-mara li derit li, etu jgħaf. Et tissa din, xkien jitlaq it-tifel impenġija jindi, għaxina naf impenġi bil-lapis. U kont nħobb impenġi ħafna figuri ta' dak it-tip. All right. Jena, et tilla, dik impenġija kif jitlaq it-tifel. Sadattant inti għadek ma kull matta kem tixbaħaw daqsik. Ejja, ġifiri jien, bliċken ġifiri, xsib li setet kieneti, di. Umbaħt taħt l-istampa kienem il-klim zaħir. U l-istess dawk li trizbieħ hekk bħal tal-kartolini. Imma il-klim ma kienx miktub, isu bħal gazzetta, ma kienx miktub minnaħa għall-oħra, minn tarf sa tarf, bħal gazzetta. Kien isu square. Kien il-gazzetta, sewa, ma jkollix jisu kif taqbad? Line fin-nofs? La, line, u terġa titla fl-istess page. Naħa l-oħra u t-komplejaw, adjusted, fl-istess page. Taf kif? Mela. Ek kienu, ġifiri huma ma kienux il-paġna u tibqa sejra minn tarf sa tarf u tkompli taqra normali. Għandek paragrafa. 3 kolonni. Għandek paragrafa. 3 kolonni. Proset. Ek. Umbat kien hemm il-paġna l-oħra wkoll. U dil-paġna l-oħra tkompli l-istess b'dak bl-ittri sbieħ u bil-filliri, 3 filliri bħal gazzetta, isek tara l-gazzetta. Ejja, nifmek. Umbat, minn għalija fit-3 fillira jisu lej in-nofs, kien hemm bħal ritratt żgħir ta' bust ta' mara isa kontessa din. Xara daqsxejn goldenek isfar debi bil-kappell kbir. Kulur ċilesti jek jisu mimli bitzilla l-kappell u kienet tiderek xi nobli din ma nafx minni. Tara jien. Din ma tinteressanix di tal-ġemp, din tinteressani jien, din impenġija jena. Ġo qalbi sewa, u li t-tifelet lu kemmi sabiħa u dil-mara, għalli isa saħħara. Għalli, ġifiri jina naħseb li ra veru. Ma għallekx li raħħa ximkien hemmhekk ġoddari jew xi ħaġa. Le, raħħa fuq l-istampa biss. Fuq l-istampa biss. Imma mbagħad iġifieri l-istampa inti għatli meta mort tfittixa pereżempju darba oħra. Mbagħad komplejt. L-istampa sparixxiet allura. Il-ktib kollox, il-magażin b'kollox. All right. Jiena sorry nista' nsaqsi ħaġa. Mela. Din qtewa jien qed ninstema' sew nitkellem. Mela. All right. Għax qed neċċita ruħi jisni u Le, ikkalma l-istorja għajda bil-mod, ġifieri ħallinti tiftakar għax inkellek ħadd tipprova taġġel, ħadd insa ħafna affarijiet. Issa ġifieri inti għandek iktar stejjer ġifieri barra dik. Però din għadha mhix lesta. All right. U jiena msomma komplejna naraw, imma jien żammejta ġo moħħi din issa meta jitlaq it-tifel impenġija. Rajna l-magazin kollu, rajna xi 2 oħra jew 3, u mbagħad ġiet ommu għalih. Naħseb kienu xi sija ta' wara nofsinhar, imma m'iniex ċerta. Sewwa ġiet ommu għalih. Sa ċertu punt bdejt nieħu pjaċir għax għandi xi ħaġa li toġobni biex impenġija. Qedlu imxi bil-mod imxi. Ħriġna fil-parapett, ommu qalt li santih il-bajda u hekk, qed insemmi ċertu dettalji biex speċi kif taqbad tgħid nurikom kemm vera Niftakara l-ħaġa li mhux immaġinazzjoni ta' moħħi. Ġifieri dik żgur, imma x'kienet dil-mara ma nafx. Insomma, x'intelaq dan it-tifel. Bdejt infittex il-magazin u ma sibtux. Ma sibtux il-magazin b'xejn. Mbagħad laħaq ġie missieri mix-xogħol, kien jasal xi l-4, u x'kien smajtu jdaħħal iċ-ċavetta jisni hekk isek tiġi ftijak. Tgħid mela di hija biex ma sibtix. Qed infittx anke postijiet fejn żgur ma kienitx. Qed mela hija qed mela din allura dik. Ma nistax insiba. Mbagħad qed lallu jien. U qatt ma sibtux ġifieri tal-magazzin. Le. U x'kien ġiel pa missieri. Qedlu pa. Jien imbagħad eċitajt naqaruħi.
Il-pa qed niftakru ċar inizzel il-basket ta' xogħol fuq il-mejda tlu pa jien qedlu reġed dik il-mara. Mbagħad dakinhar hemm minni għax imbagħad induna u li mhux qed nimmaġina jien. Jiġifieri ma ssibiex jiena naħseb. Stramba vera. U qatt kellek esperjenzi iktar ġo din id-dar ġifieri. Ija. Arġajt ġifieri kellek esperjenzi iktar. Mela. Jekk ma jimportax ngħidlek x'naħseb li ġara il-magazzin, jimporta ngħidilkom x'naħseb li kienet. Li trid. Jiena naħseb li l-magazzin kien għadu hemmhekk il-magazzin. Imma dan il-fenomenu ma nafx jekk hux trickster jew le, taf x'għamlet di biex derit li. Inti taf li paġna ikollha l-kuluri, dawret il-kuluri kif ridet hi. U deret skont xem fuq l-istampa. Eżatt. Ġifieri jekk hija għażlet forsi paġna b'ħafna aħmar u hekk għax kellha bżonnu u dawritu kif ridet hi. Il-magazzin bli kien għadu hemm ma sparixxiex. L-istampi nbidlu reġgħu ġew għan-normali. Rajt issa nifhmek. Hekk naħseb li ġara jien. Ġifieri mhux il-magazzin sparixxa. Imma l-magazzin inbidel. Hekk naħseb jien issa jista' ma jkunx hekk ta'. Imma qed ngħid l-opinjoni tiegħi x'naħseb. Aħna hawnhekk dejjem hekk nitkellmu x'naħsbu. Aħna qatt ma nagħmlu ħanajtek conclusions. Da suġġett ma tistax ikollok konklużjonijiet. Mhux hekk hu. Inħossni eċitata kultant għax tant huma affarijiet mhux għax qed nistħissa ta' l-esperjenzi li għaddejt minnhom. Ovvjament. X'għandek iktar ġifieri bħala esperjenzi? It-tielet waħda ma ġratx id-dar. It-tielet waħda ġrat il-Furjana. It-triq Cappuccini Street. Ija. U hemmhekk hemm premises tal-Caritas ma nafx għadux illum il-ġurnata. Niftakru ma skadux. Issa dak is-sena kienet bej wieħed u ieħor 2002 jew 2003 dak l-ilma. Mela. U kienet ix-xitwa naħseb għax kienet ħafna xita dakinhar u mal-temp kbir. Jiġifieri. Naħseb 2002 xi ħaġa hekk biex ngħidilkom bleżat jiġifieri. Tafu fejn dal-premises li qed ngħidilkom? Naħseb li niftakar fejn Cappuccini Street naf li niftakar li kien hemm xi ħaġa ma jew Caritas ma fx kienet. Kont immur grupp tal-Caritas jiena. Sewwa dan il-Caritas għandu ħafna ferat sewwa grupp taż-żgħażagħ hekk biex jiltaqgħu ħbieb u hekk. U kienu ddeċidew dak iż-żmien ara kemm ilu kien għadna bil-liri Maltin kien għadna. Jiġifieri qabel 2008, naf li ħafna qabel ta' jiġifieri. Żgur, mela konna għadna bil-Maltin. U peress li ħafna nies ħabba tal-linja kienu qed jitilfu mill-laqa, iddeċidew li jagħmlu vann, inħallsu 50 ċenteżmu kull wieħed, il-membri u l-kumplament tħallsu l-Caritas. U l-ewwel darba li kien ġej għalina dal-vann, peress li ma kienx jaf fejn. Ħarġu tnejn ħareġ dali jmexxilha il-grupp u ieħor minn tagħna ħareġ ħarġu barra mal-temp kbir u ħarġu barra jistennewh biex jagħmlulu sinjal. U aħna għad nisfel mhux fejn konna nagħmlu il-laqa għad nisfel ġo xi uffiċċju naħseb u jien qatt eżatt faċċata tal-bieb tal-uffiċċju u konna xi grupp hekk bil-qiegħda qegħdin nitkellmu. Xi grupp ta' 11 persuna. U jien insertajt faċċata tal-bib tal-uffiċċju. U l-oħrajn hekk bil-qiegħda hekk. U qegħdin nitkellmu nirrakkontaw hekk sakemm jiġi l-vanna lina. F'daqqa waħda jiena qiegħda bil-qiegħda hekk. Nara raġel magħmul qasir naqra rqiq. Imma dar raġel mhux bħalna hekk normali magħmul mid-duħħan dar raġel wiċċu ma jidirx qisu magħmul mid-duħħan. U gris. Ma ġilli ngħidu shadow person, naħseb ġilli smajt. X'inhi? Ġilli smajtna ngħidu shadow person. Imma qisu shadow person. Biex niftehmu shadow person. Sodell. Imma xorta. Mid-duħħan. Imma xorta naqra mqabbes jiġifieri hu ma jidirx ċatt. ċatt. Three dimension. Imma magħmul mid-duħħan. Qisu. U x'għamel da ġifieri? Issa dan rajtu għaddej jiġri jiena. All right. Issa, dan innotajtu jien illi il-qalzit li kellu fuqu kien jidher li hu sikkat ħafna u mbagħad jiena smajtu tiela t-taraġġ mhux jien biss smajtu, anki l-oħrajn semewh, issa suppost konna wieħed ġew aħna.
U ġifieri, u jien il-ħin kollu qed nara jekk daħal xi ħadd għax faċċata tal-bieb u tal-uffiċċju. Ġifieri kieku daħal xi ħadd ieħor kont narah. Taraħu, mhux U dan, meta kien tiela t-taraġġ, il-ħsejjes bdew jinstemew. Iż-żarbuni il-qiegħ tiegħu magħmul tal-injam. All right. Ġifieri mhux tal-lakstu. Qed iħabbat. Mela, qed iħabbat ħsejjes tal-injam. Ġifieri, u ma tkellimx xejn qed dillallu jien. U ma tkellimx għax qed jekk ħanejdilhom jgħidu din maħniex hu. Jew ma jemnunix. Is-soltu storja kif. U ma tkellimx xejn. U ma tkellimx xejn ukoll biex nara x'ħajjgħidu huma. Jekk semewx. Qal xi ħaġa. Ejja, mela, mal-ewwel. Ma rawx imma. Ma rawx imma jista' jkun għax ma kellhom wiċċhom lemm ukoll. Mhux wiċċa tħarsu lemm. Għax jista' jkun li kieku kellhom wiċċhom lemm qabli kienu jarawh ukoll. U ovvjament ma ġitkomx il-kurzita biex titilgħu fuq biex taraw hekk hemm xi ħadd tlajtu wkoll ġifieri. U biex inkomplilek kien hemm waħda ma' ġenbi di minni għandha oħta mhux ħanejt minni di, oħta kantanta popolari biex nurikom kemm minix immaġinazzjoni ta' moħħi, kemm mhux immaġinazzjoni ta' moħħi u kemm mhux qiegħda nivvinta jiġifieri. Imma mhux ħanejt minni għax forsi. Le, ma tarax. Forsi ma tiġ tgħid. Le, ovvjament. Għax kieku ngħid minni oħta. Le, m'għandekx għalfejn. Jiġifieri, imma forsi ma tiġ turi din allura ma ħanejt xejn, sewwa. U di qalet smajtuh xi ħadd tiela tara x'qed hemm aħna jien. Qalet ma jmux daħal xi ħallielu. Ma tgħix tort. Qedtilha lejn, qedtilhom stenna naqra, qedtilhom mhux ħallil żgur. Qedtilhom għax jiena rajtu l-da, qedtilhom mhux ħallil għax magħmul mid-duħħan isu ma jistax ikun. Mhux bniedem normali da. Kif għattilhom hekk x'qalulek? Daqnu, beqewen belħin jisom. U tlajtu fuq mbagħad? Ejja. Ma kien hemm ħadd. Twerwirt, jiena twerwirt bil-biża' għax jien nibża' dili ħasbitu ħallil battalan branzetta bil-biża'. Il-oħra wkoll li kien hemm ħdejja, qedtilhom tħallunix waħdi għax bdejt nibża' jien. Mhux hekk. Imma għalkemm bdejt nibża' qedtilhom isma' ħanejdilkom x'nagħmlu, tilhom ħanaraw x'inhu dan. Tiġ nitilgħu fuq, naraw xi ħaġa, nitilgħu fuq ma nsibu xejn. U ma kienx hemm minn fejn toħroġ? Le, il-bib tal-bejt magħluq kif jista' jkun? Mhux hekk. Jekk dan ħajoħroġ kif jista' jkun ħajsaklu? U warajh minn ġewwa. Minn ġewwa. Però jaħasra żbaljajna x'kien hemm kamra isa jgħidula li jerfew l-affarijiet fiha. Storru. U hemmhekk ma morniex jaħasra. Hemmhekk. Ma duħħan ngħid. Ma duħħan, le, żgur mhux bniedem normali. Mhux. Strambi u daw l-affarijiet, strambi daw l-istejjer. U il-fatt li anke l-mod kif iddiskrivejtu duħħan nisimgħu ħafna l-istess tejjer, shadow person, xa ovvjament in-nies jibdew isemmuhom ismijiet. Ma duħħan pereżempju jien meta rajt xi ħaġa jien hekk dat-tip kif qed tgħid inti ma rajtx duħħan, jien rajt isek kolonna sewda miexja warajja. Fimt ġifieri, hemmhekk ovvjament irid intiha isem tajta shadow person, l-isem komuni li nagħtu għal dat-tip ta' idol li trid entità whatever. Fimt, imma dija xi ħaġa komuni ħafna li jaraw in-nies. Pereżempju, barra minn Malta, jiena u Malta qatt ma smajta di, ma barra minn Malta jaraw. Dak li jissejjaħ il-hetman. Raġel bil-kappell. Shadow person imma bil-kappell. Anke ritratti hemm tiegħu s-sakku mhix vera, ma nafx. Imma jaraw ħafna, hija xi ħaġa popolari, hija isa urban legend naraħ ħajjen. Fimta u Malta qatt Malta qajt ma xi ħadd li jgħid isma' rajt raġel bil-kappell mhix xi ħaġa komuni. Jien qatt ma rajtu da pereżempju. Is-sinti għattenna li kellek iżjed esperjenzi ġifieri u Għax jiena kont ħanejdlek x'naħseb li hu dar raġel li rajt. Sorry, importa. Mela, anzi, komplija. Importa, sorry. Mela. Tgħidu li kemm inti preżuntuża, imma veru għandi opinjoni fuq. Le, sara ħrażek. Għax jiena meta rajtu dan, peress li f'bini antik, sewwa ta' żmien il-kavallieri. U kellu għal siddejjaq miegħu bħalma kienu jilbsu fi żmien il-kavallieri u l-qiegħ tal-injam. Jien immaġinajtu sa forsi għandi żball. Xi bniedem ta' dak iż-żmien tal-Medjuevu. U forsi peress li kienet jiġri, forsi kienu qed jiġru warajh biex jaqbduh.
U jista' jkun li dan inqatel bit-tiri bin-nar inqatel da, għalhekk Duħan. der duħan. Ma nafx ta' jista' jkun li mhux xejn minn dan, Mhux imma hekk. xi ħsibt jiena qed ngħidu. Mhux hekk. Interessanti. Jista' jkun li m'għandix raġun ta' ġifieri. Mhux ovvja, Jiena ma- kull ma qed ngħid x'naħseb jiena. Da ma tistax ikollok la tort, la raġun, xejn. Ma nafu xejn fuq il-fenomenu. Allura kważi tant rajna affarijiet, tant smajna stejjer ta' annimali li huma spirti. Mela, jien Kemm il-darba. nemmena dik imma ta' Nemmena wkoll anke jien ta' ġifieri ma naħsibx li hija xi ħaġa li smajt stejjer jien pereżempju attus jew kelb ġodar qatt ma kellhom klipu qatt ma kellhom ta' waraw kelb pereżempju. Issa farfetxt ħafna u żgur li farfetxt imma jeżistu stejjer bħal daw. Mhux hekk. Why not? Mhux Fimt? hekk. Dal-fenomenu ma tistax taqbad l kaptu. Ekku. Dak kif dejjem ngħid jien, għalhekk dejjem ngħid li dan il-fenomenu trickster u jieħu sembjanzi ta' xiritu. Mela, Fimt? mhux hekk hu. Jista' jkun li kull ma rajt jiena huwa trickster ukoll ta'. Ma neskludix ġifieri. Mhux hekk. Issa, xiktar. Issa, ir-raba waħda ġrat li fl-2012 u niftaqaw zammejt ment id-dati wkoll fi 3 ijiem din. 27 ta' Jannar, 28 ta' Jannar u 29 ta' Jannar ġrat li din. Tlettiem minn fila. Ija. U mhux jiena biss smajtu anke missieri Alla jaħfirlu. Ġifieri jekk jiena qed nimmaġina kien qed jimmaġinaw ukoll. Mhux hekk. U l-ewwel ma bdiet kienet flaxija. U d-dar di Hija ġifieri d-dar. d-dar. U di ġrat wara ta' dik il-mara, tnajt jew? Mela. Dana, kont edha barra jina, flaxija, ġejt id-dar, normali, tlajġu l-kamra tijaj, u dak iż-żmien kelli vitu noqgħod nagħmel is-sudoku minn fuq il-kodba hekk. U poġġejt bil-qeda hekk, relax. Kont qed nagħmel is-sudoku u kelli radju żgħar dak iż-żmien, imma kien mitfi sewwa. U bdejt nisma' leħen irqiq ħafna ta' xi ħadd u bedejt xi ħaġa ma bdejtx nifhmu jien. Edda x'inhu jien. Qed imma radju mhux mitfi. Minn ġor radio ma Imma mhux minn ġo radio, minn ħdejh. ħdejh. Imma dak il-ħin tgħid ir-radju possibbli. Għax minn ħdejh, imma mhux minn ġo fih. Mhux minn ġo fih. U bdejt ngħid imma tfuqlet forsi r-radju imma da jekk kienu mitfi immettew il-ħila jien. Għax kifetlek imma nħobbx noqgħod nagħmilha fatta li xi ħaġa sopranaturali. Paranormali, mhux hekk. U ma tajx kasu. U komplejt nagħmel is-sudoku. Mbagħad erġajt ma nafx kemm għadda ħin. Ftit imma ma tantx għadda u minn warajja fejn il-gwardarobba bdejt nisma' iktar ilħna aktar minn wieħed. Imma leħen ħxien, il-leħen ma baqax irqiq. Ħxien, u jisom bdew jgħidu xi ħaġa. Ma bdejtx nifhimhom x'inhu ma jgħidu imma. Iktar minn wieħed iġibi, iktar minn Ija. leħen wieħed tajt. U imma innu tajt il-lingwa taqta' isa isu jgħid kliem isu mhux jaqta' jiġifieri jaqta' Arrussu qed tajt. Isu laqqas ta' le, mhix lingwa tad-dinja li. Min le, tider. Lingwa tider li mhix normali. La Russu, issa jena tgħid li minti ma tafx il-lingwi kollha. Mhux hekk. Imma tider li. Ma tidher li mhijiex lingwa tan-nies ħanajdi. Le, ċerta, ġifieri tider li kliem isu. Ma jagħmel sens. Għalija, imma għalijom iwa ta' naħseb għall-ispirti li kienu qed jitkellmu. Imma il-klim kien isu, kif ħan nispjega, isu kellu dik isu, kif ħan nispjega vera, jaqta, isu mhux jaqta bħal meta qed taqta, isu klim, mhux taqta bħal meta qed tinqata l-linja. Sillabi. Isu aħrax. Jaqta stra isu. Għalhekk għatlek Russu jiena xi Russu hekk jaqta isu aħrax. Imma mhux aħrax b'dak il-mod tal-ispirti. Qed tifhimni, qed tifhmuni. Ma nafx kif jitkellmu l-ispirti. Laqas jiena. Imma din lingwa vera stramba.
Li meta tismaħħa. U ġifiri ġara mbagħad wara. Imma meta tismaħħa tinduna li mhux minn tagħna, ma nafx kif kan nispjega ħierek. Mhux normali. Mhux normali. Mhux qatt ma smajnija. Jekk tismaħħa inti tgħid din tidher li mhijiex lingwa normali. Ma fiex litri, la Ċiniż, la Russu, la tidher. Imma ma nafx sa robotika, hekk pereżempju. Laqas, temmen. Laqas. Hemm minni tal qed ngħidlek. Ma nemlekx. Imma ma nafx kif ħan nispjega ħielek. Biex ma stax immeri kien ma kontx hemmhekk. Fimt l ħaġa nista' ngħidlek naħseb jista' jkun biss. Eżatt. U xi ħaġa normali għandek spjegazzjoni, ma stax ngħidlek isma' dawk kienu erwieħ ta'. Stax. Mhix xi ħaġa normali dik li nista' ngħidilek. Mhux hekk. Isom bdew jgħidu xi ħaġa li mhix sew qisha naħseb jien għalhekk bdiet tinstema' hekk. Isom bdew fimt mhix xi ħaġa pożittiva bdew jgħidu. Ġifieri missiera kumbatt samaħħa wkoll ġifieri. Ejja, imma mhux dak il-ħin, kien għadni ma jagħtlux. Għamil 3 ijiem qed tajli. 3 ijiem mill-istess post tismagħhom. Ejja, u minn ġol kamra tiegħi. Minn ġol kamra tiegħek. U ġifieri mbagħad kif samaħħom missierek ġifieri. Innotajt li l-kamra tiegħi ġiet qis anke meta nitkellem jien, qisni qiegħda ġo kamra tal-ħadid. Issa tirbombja? Ejja, qisha kamra tal-ħadid. Qabel ma kienx. Le. Ġifieri inti qisek tħall ġo kamra tal-ħadid u qed tisma' lilek tirbombja biex titkellem. Hekk. Ġifieri xi ħaġa stramba. So kien hemm xi portal miftuħ. Mela. Issa jiena għandi softoj. Christmas Father minn daw li jdoq u jagħmel ho bħal Christmas Father. Beda jdoq waħdu. Bdew jdoq huma. Għandi storja jekk jien mhux tiegħi ta' xatt fil-familja. Eżatt. U dal-Christmas Father beda sejjerek waħdu bdew iħadmu huma ovvjament. Ho beda sejjerek. Mela. U bdejt ngħidillallu jiena twerwirt. U mbagħad għandi kun mbagħad ħanejd qed niftakara issa peress li ilu naqra, għajatt il-missier qedlu jien, qedlu qed nisma' l-ħsejjes ġol kamra tiegħi jien. U ma rridx naqla nkwiet fl-istess ħin għax huma jiddejqu jisimgħu dawn l-affarijiet missieri u ħija. Ma rridx naqla nkwiet, imma jiena bdejt nibża. Bdejt nibża nżomma għalija waħdi, għax twerwirt jiena. U għalli s-salpa. Mbagħad qedlu paħa ngħidlek x'nagħmlu, qedlek nerġa' nismagħha ejja inti jekk nerġa' nisimgħu ħalli naraw x'jiġri għalli all right. U mbagħad qed taf x'nagħmel qed ħanfittex fis-santi tal-mejtin forsi xi ħadd mill-mejtin qed jagħmel hekk. U l-unika kelma li qal bil-Malti l-ispirtu taf x'qal għaraftni. Ek għalli dak il-ħin kif bdejt għallef fis-santi. Ejja. Għal għaraftni. U min kien? Ma nafx. Santa tal-mejtin ġifieri li bdejt ħares liha min kien? Ma naħsibx li hu ta' jiena rajt xi ħadd minn tal-familja tiegħi. U qatt pereżempju ġibtu xi ħadd ibaħħar pereżempju taf li nisimgħu bit-tbaħħir, cleansing u smudging. Konna ġibna, ejja. U x'qalulkom qatt ġibtu xi medium pereżempju? Medium medium, qassis ġibna. U x'qalilkom l-qassis? Baħrilna ma kollu għal xejta. Ma tantx nemmen. Baqa' għaddej? Ejja. Kollu ma dek toqgħod hemmhekk f'din id-dar? Ejja. U l-aħħar esperjenza li kellek kemm ilu? Jew waqaf? Ifhimni jiena naf li hemm xi ħaġa hemm ġew, naf. Jiena ħanejdlek jiena għalija l-paranormal taf x'inhu normali għalija. Tant esperjenza? Ija, tant nesperjenza li għalija normali. Qatt ma rajt xejn iżjed? Ifhimni għandi ħafna affarijiet, imma jekk ngħidhom kollha għaddaw. Taf sa x'kien nagħmlu sa filgħodu. Kuj jkollok pereżempju ġib il xi ħadd. La ovvjament qed tajli daw l-istejjer kollha. Sewwa. U pereżempju jagħmlu tip ta' investigation, tipo ta' ma nafx hekk tafx l-inti tiffollowja l-paġna ta' Mela. U kollox taf li qegħdin nagħmlu ghost hunts bħalissa. Kieku jkollna niġu, ittina permess li niġu. Bil-qalb kollha. Però tafx ma nixtieqx biss ma ġibuwix tidher. Tista' li tintaraf. Jekk iġibuha ma tintarafx mhix problema. Bil-qalb kollha. Tistgħu tiġu għalija. Għax li kieku din hija opportunità, ħanajlek għalfejn.
din hija opportunità li aħna bej dak kollu li jattajli li ġara u bejn stejjer oħrajn ġifieri. Naħseb tkun opportunità tajba għalina illi niġu nagħmlu tip ta' investigation. Ija. Jekk dak nikkuntattjawk u namlu niġu satej kollox ta' mhux. Kemm tridu, dumu kemm tridu. Basta tafdawni u mhux. Ovvjament. Naf li tagħmlu hekk naf. Ovvjament. Niġu ġifieri namlu investigation taħsib nixxi Ghostbusters ta' għana. Li namlu l-investigazzjoni, għax din jena li jgħatsa golden opportunity. Mela, mux hekk. Li jgħattajt inti. Mux hekk. U li inti isek willing li tħallina namlu dil-investigation. Fim taħna, ovvjament, nirrispettaw kull post li mmorru u nirrispettaw anki ġifiri jekk vera din nitkellmu ma xi tip ta' entità jew nikkomunikaw ma xi tip ta' entità. Aħna maħniex minn dak it-tip ta' nies li ħanqogħdu nagħmlu xi show u daw l-affarijiet. Qed ninvestigaw b'mod biex ta' riċerka, ma rridx nistama' isni xi xjenzat, imma mod ta' riċerka biex aħna nitgħalmu naqtaw kurzità. Għalhekk biss ġifieri. Jiena li qed tistgħu tiġu kemm tridu. Meta tridu. Nitkellmu żgur ta'. Hemmhekk hemm xi ħaġa ġoddar. U anki miegħi naħseb. Mill-affarijiet li għat li jider li jifimni, jider li inti esperienza xi ħaġa, anki sempliċement naf li n-nies mhux qed jaraw, kumma naf li il-fatt li qiegħda qudiemi għawet nara anki il-gestures tiegħek, anki il-mod kif qed titkellem, naf li rajt xi ħaġa. Se jista' jkun forsi ma rajx dak kollu li semmejt, għax forsi jista' jkun hemm affarijiet li forsi ħadd żball. Per eżempju dik tal-magazzin. Ma dik li għatlet tal-mara fil-post fejn meta il-mami, dik għalija. Veru. Ħanajtek. Naqbel jekk waħda mill-istejjer li għandek li huma mhux veri għax ma nemnek, imma li huma veri li kienet xi ħaġa paranormali, jiena li hija dik. Fimt hija dik. Però mhux hekk dina mish l-estadi tal-ħsejjes, daw 3 ijiem għamlu, sewa, l-ispirti. Issa, jina rġajt għajatlu l-missieri, sewa, u missieri ġi, għadna bil-qeda, jina għandi 2 single beds fil-kamra tiegħi, sewa, poġġejna fuq sodda minnhom bil-qeda, ġi biex jisma jisma xaħġa u koll. U niftakar ġib radju żgħir minn daw tal-batteries. Reġgħu bdew jinstemew, u ma tkellimx ħanara xejt missieri, għalli qed nisimgħu smajtu għalli qisu radju, qedlu qed tara kif veru pa. Jien, jiġifieri mhux jiena biss. Qedlu mela pa veru qedlu qisu radju. U da 3 ijiem għamel mbagħad waqaf. Ija. Ma rġajtx smajtu żjed. Le mbagħad daqshekk. Mbagħad terġajt smajtu l-għada u il-pitata tant bżajt meta smajtu li ħriġt minn ġol kamra tiegħi mingħajr in-nuċċali tal-vista u mingħajr il-mobile l-iktar żewġ affarijiet li ma toqgħodx mingħajrhom. Tant bżajt mingħajrhom ħriġt twelwirt. Ara naqata. Qed li Josef il-ħija. Le, ma rridx aħjar ma nsemmuhx bismu. Le, mhux ħajjin taraf. Wija. Qedlu l-pa fejn qiegħed il-pa għalli ħareġ jixtri li l-aħwa. Taqs kemm bżajt. Imma ħaġa interessanti taf hija illi meta huma instemew l-aħħar taf minn fejn ħarġu sakemm mhux biex jiżgwidawni għamlu hekk ma jkollokx toqba mal-ħajt tal-wajer tat-telefon ħarġu minna. Il-ħoss. Ija, l-ħoss bidew jinstemew jitkellmu ħarġu minna l-barra. U barra xemm mbagħad? Barra fuq il-garaxxijiet ta' warajna. Ta' maġenbina, sorry. Forsi tisma' xi ħsejjes minn barra. Da minn ġo toqba jgħaddi sound. Mhux hekk. Jien pereżempju joqgħod San Ġwan. Ground tal-futbol ta' San Ġwan joqgħod. Qiegħed ma naħseb qiegħed 300 metru l-bot mid-dar tiegħi. Meta jkun hemm logħba futbol, kif niftaħ latu tat-toilet. Sewwa. Nisma' l-plejers jitkellmu bis-serjetà. Mela, mhux hekk. U s-soffara tar-referi u nisma' n-nies jgħidu tiġi qisha widna. Veru. Anke xaft widna fil-verità.
Ġieli per eżempju, niftaħ ix-xaft għal xi ħaġa rari niftħuh, u nibda nisma' n-nies ta' triq li qegħdin barra, ġifieri da qegħdin barra naqra żgħira l-bot mill-tul tad-dar. U niftaħ il-tieqa, nisma'hom jitkellmu. Mhux hekk, mela. Ġifieri, Ekku. għasek niftaħ il-gallerija, naħseb li qiegħda mal-faċċata, ma nisma'hom jitkellmu, ma minn ġo xaft nisma'hom. Sound jgħaddi, ġifieri. Mhux hekk le, għandek raġun, imma allura għaliex il-Christmas Father xi ħadd beda jdoqqu. Issa dik ta' Christmas Father, ħanajlek, dik ta' Christmas Father, għax dina d-istorja li ġrat anke fil-familja tiegħi. Da għam bil-lejl beda jisma' ħoss u fid-dlam ra xi ħaġa sejra hekk fuq is-sufan, fuq dar is-sufan. Da ovvjament tara xi ħaġa tiċċaqlaq. Ta' fil-mara qed hemmhekk. It-tifla kienet għadha baby ġivi żgur mixi biex ħadd minn ġol kott. Jajja tu jwerzaq bħal speċi minn hemm. Saħarġ is-center ġifieri għax beża. Mhux hekk. Xalli dawlu jara l-fader Christmas sejrek ċaqlaq rasu. All right. Fimmu bdiex ikanta. Li ġara kienet il-batteries bdew jaqgħu. Għamel isu bħal xtajdilha short circuit. Ix-xortja jew naf il-likja xi naqraċtu u daqbad jaħdem waħdu ġifieri. Kont iktar tiċċassani fuq għad l-istorja kieku li ma kellux batteries. Le, da m'għandux batteries ta' għandikun. Minix ċerta x'qatt ma ftaħtu, għax da softoj. Għandikun qasin fetaħ. Bil-fors, biex jekanta, bil-fors għandu xi tip ta' power. Mhux hekk naqbel miegħek, imma ma nafx għandu minn ġewwa jien. Iktar ettajli li qatt ma ftaħtu, sinjal il-batteries jew il-lik jew Għadu għandi. Għadu jaħdem? Le, issa ma jaħdimx. Lekku. Tista' ma tara xejn mela dik li ġara. Ma nafx. Le, ma għax ovvjament kif għatna fil-bidu. Mhux kollox li jiġri huwa paranormal. Le, mhux hekk ovvja. Għandek raġun. Għax jiena kelli nitfa' kollox taħt il-kappa tal-paranormal. Per eżempju, jien naf ġraw li affarijiet oħra li ma nsemmihomx fuq il-podcast għax ma niklassifikawhomx bħala paranormal. Ekku. Per eżempju, il-bieraħ, lighter li qiegħda l-qalbi, lighter, naf fej poġġejta, dal-għodu qomt, u ma sibtiex, ma jien għandi 3 tiqtates. Mhux hekk. Kif niftaħ tabta l-ilma, tara wieħed minnhom ġej jiġri, pup joħodu li jitlaq jiġri bih. Da biex ħadli l-lighter ma jrid xejn. Mhux hekk. Ma jfissirx li għax ma sibtiex hija paranormal. Eżatt. Ara li kieku per eżempju għat li jisma' kelli l-karozza fil-garax, il-garax fimsakkar, m'għandix gass, mort niftaħ il-garax u ma sibtiex. Ngħidlek ġara xi ħaġa. Serqu ilix, ma serqu ilix. Ħadd ma fetaħ il-garax. Kif sparixxiet il-karozza? Fimt? Ekku. Ma nafx hekk qatt smajtni ngħid l-istorja tal-qmis li pereżempju li miss sparixxiet u deret fl-istess post. Wara ma nafx kemm domt naqgħdu ndur mad-dar, mhux id-dar għandi, fejn kont noqgħod qabel. Dawn huma affarijiet li tajli ħadd titfgħu taħt il-paranormal, naħseb li dik iwa nitfaħħa taħt il-paranormal. Mela. Imma li pereżempju oġġett jaqbad jixal waħdu. Mhix xi ħaġa li issa mbagħad jekk inti ħataj li isma' rajtek, kull pupu xal waħdu ngħidlek orrajt jista' jkun illi meta tagħmel 1+1 taqgħod kollox flimkien huma konnessi. Imma jekk il-pupu xal u mbagħad tajli ma xalx iżjed qatt ma ftaħtu, qatt ma bdiltlu l-batteries. Mhux hekk, ifhimni ukoll inħobb inkun ċerta qabel ma ngħid paranormal. Ħafna rrid inkun ċert jien qabel ma ngħid paranormal. Naqbel miegħek. U anke meta nikklassifika xi ħaġa paranormal ngħid I'm open to li jista' jkun li ninduna li ġara xi ħaġa. Fimt? Mhux hekk. Għax dana ma tafx l-għada pitada x'jista' jiġri. Eżatt, mela. Ifimni, jista' jkunu li mhuwiex ma naħsibx li mhux paranormali imma dita l-aħħar esperjenza għax flimkien nista' allura dawn. Jekk ma kollox flimkien allura connected. Fimt? Jista' jkunu. Mhux qed immerik ta' jiġifieri. Laqas jien ma timmeri lilek. Imma kif kienet, isem xi ħaġa. Dejna ngħidu fil-bidu fil-paranormal ma tistax tmeri lil ħadd għax.
Affarijiet illi nisimgħu aħna l-ħares nibdammer il-kulħadd. Fimt? Għandek kull dritt Merini. Ma nemmenx laqas li l-nifsi għax jiena esperjenzajtu jiena rajt. Jiena naf li hemm barra hemm nies illi kif jisimgħuni ngħid dan l-istejjer. Da joħlom, da meġnun, da hekk, da hekk. Ta' tixkasom. Ma nagħti każ il-ħodd. Skemm jajruni li. Kieku nagħti każ il-xaħat ma ġejġ hawnhekk u ngħidhom l-istejjer tiegħi. In the first place. Mela, ekku. Jiena ma rridx nider għax nistħitax. Jiena lesta li jajruni kemm iridu. Ma importax, ħanajlek. In-nies fortunatament, l-ewwel ħanaħu minn Malta biss. Għaw interess kbir fuq il-paranormal. Ija, mela. Ħafna. U jiena naħseb illi għanza li tibda tajt ċertu stajjer tal-paranormal, in-nies anke minn ma jkunx dilettant ukoll kif tajt jinteressa ruħu minn ma jrid. Dak li huwa ħanajtek misterjus jintoġob. Right? Ekku. Għallek ċertu emozzjoni, ċertu biża. Issa, min ma jemminx u xettiku għal kollox, sewa, jien nirrispettaħ. Mirko, u xettiku kbir, Mirko. U kemm il-darba nitkellmu. U jgħajli fuċċi, jgħajli, ma naħsibx li huma paranormal li esperjenzajt inti. Jien nirrispettaħ. Mela. Jien taf minn idejjaqni biss. Jekk jiġi xi ħadd, jiġi qod jgħajjar u jgħajlek inti miġnun għax inti għax inti. Dik hemmhekk li ma naċċettaħħiex jew pereżempju bħalma qalulna milux teħdu drogi. Jien qatt ma ħadd drogi f'ħajti. Asiena? Jien ma naċċettax illi daw l-affarijiet. Ma li bniedem ma jemminnix, għandek kull dritt għalbi, temminnix. Anzi, jett najdilom n-nisem barra, temminnix. Ma rridekx temminni, jien m'għandix bżonn approvazzjoni lej n-nies. Jitħallix il-ħaddieħor jinfluenzak. Għax automatikament jekk jiena ħanqod ngħidlek b'dil-istorja li għatli ta' dik il-mara tad-dar. ħanniġi noqgħod ngħidlek, u le tiġġennen. Min jien psikjatra jien biex ngħidlek li tiġġennen. Infatti mortant psikjatra jiena. U x'qallek? Għax dejt ngħid imma għax tant hemm ma jemmin hekk xu qisu dajweqek li mortant psikjatra kont mhux ħanejt minnu sewwa. Mhux biex niftaħar tal-li ħanejt. Lesta kellu l-bajra u l-karta lesti biex forsi jiktib li l-pilmi. Xin bdejt nirrakkontalu li qed lilek fuq dik il-mara, wadda pil-bajra u hekk għalli ma ħantik xejn talilek, għalli ma jmurx vera li qed tgħid. Għalhekk qed ngħidlek, mela daqja ġo. Ta' psikjatra ta'. Ma ġa psikjatra. Mbagħad tiġi xi ħadd joqgħdu jwaqqani għaċċajdu, fimt? U jien ma nagħtix kasom daw. Tekas il-ħadd. Ejx ħajtek, għaddek l-isbaħ ħaġa. Mela. Ma importakx minn ħadd ieħor. Mela, x'taħseb? Għandek iżjed? Mela, faqqana. Nispera li minix indejjaqkom. Eħx niddejjaqna. U di jisaw biex nejtek l-axħar waħda ta' qabel iż-żewġ ħolmit li xtaqt insemmi. Din niftakar għandikun kien 3 ta' Novembru 2012 xi ħaġek. Daka kien tartek xi 3 ta' filgħodu, ġejt minn Paċeville, dħalt id-dar, missieri kien qisu bejri qed bejmux għax moħħu fija, sakemm nasal. Hija kien rieqet, dħaltek bil-mod biex ma niddisturbaħhomx. U tlajt fuq jiena, neħħejt iż-żarbun. U għandi vizzju jiena l-ewwel ma nagħmel naħsel idejja. Dħalt fil-kamra tal-banju, bil-kwietek, u jienu naħsel idejja bdejt ninnota. Illi l-minkeb qed nidħol ġo xi ħadd. Isu spirit, mhux isu spiritu. Qed nidħol qegħdin U ħassejt li hawn xi ħadd ħdejja wkoll, raġel, avolja minix naraħ imma l-feeling. Il-feeling, Bdejt tgħid meta x'qed inħossa jien. Idi qed tidħol il-minkeb ġo xi ħadd. Qed tuwi qed forsi d-dem jew hekk iċ-ċirkolazzjoni. Ma qatx nifissa. Issa il-kamra tal-banju edha ħajt mal-kamra tiegħi. Sewa, ħsilt idejja nsoba dħalt fil-kamra tiegħi. U għedtilkom li jien għandi żewġ sodod single beds. U x'kien ġejt biex ngħaddi minn bejniethom biex imur noqgħod nara l-gazzetta.
qabel ma norqod, inħossni għaddejja minn ġo xi ħadd, spiritu, qiegħed bil-qeda fuq is-sodda tan-naħa tat-tieqa u qed inħossni għaddejja minn ġo kubtejs. Għalhekk naf li kien qiegħed bil-qeda minnu għax minn ġo kubtejs. U s-sodda kien hemm imprint? X'inhi le, ma jidirlix hekk imbagħad. Però dik ma tajtx kasa sew, però ma naħsibx li kien hemm. Ma ħassejt issa għaddejt minn ġol ilma. Mhux ilma ta' qisu. Le. Qisu bħal meta għaddejja minn ġo fowm. Artab ħafna imma. Għaddejt illallu jien. Edda qisni għaddejt minn ġo xi ħadd jiena. Għedtu ħara ħan iċċekkja ħan ikkonferma qabel ma nagħmilha fatta illi spirtu. Arġajt dort u l-istess, Naddi minn ġo xi ħadd l-istess naħa, ġifieri mhux għax dort bil-kontra biddel in-naħaw. Għamilta xi 7 darbiet. U tħossu kull darba? Ija, kull darba l-istess post inħossu. Ġifieri jekk kienu bil-qiegħda din naħa, bqajt inħossu din naħa bil-qiegħda, qed illallu hawn xi ħadd hawn x'min. Qed naħseb dan kien qiegħed fil-kamra tal-banju. Daħal minn ġol ħajt għax m'għandux bżonn joħroġ mill-bib u jidħol mill-bib li jieħor u daħal ġib il-qeda u ma nafx minnu. Iwa. Strambi daw l-istejjer. Twerwirt jena. U ma bdejċ najja t-tafala, u ma jgħatx il-missieri u tafala, għax ma kienx qed jidher u mhux daqshekk ma nafx kont nagħmel kieku rajtu. Kieku rajt il-figura bħal dik Eżatt. Ġifieri jiena qabel ma ċertajt ruħi li qed ngħaddi minn ġo spirtu provajt xi 7 darbiet biex ikkonfermajt li għaddejja minn ġo xi ħadd. Mela. Ġifieri mhux mal-ewwel ikkonkludejt li spirtu. Mhux hekk. Dik, mela. Ġifieri. Tajjeb, X'taħseb fuq di vera tgħid hawn inti x'taħseb? Ma nistax ngħidlek hekk hux vera jew le. Jiena ngħidlek jien meta nisma' stejjer bħal daw. Ovvjament jiena jkolli ħsibijiet tiegħi, imma pereżempju bħal di jekk inti m'hemm xejn inti tara xejn qed tgħaddi minn ġo xi ħaġa. Jien ma nistax inħoss x'ħassejt inti, ma nistax ngħidlek x'jista' jkun, jien bħalek nista' ngħid li jista' jkun iva li kien hemm xi tip ta' entità spiritu għajdela li trid fatat minn kollox ngħidula ma ħares. Malti minn kollox itieħżem. Ma nafx xo jista' jkun min jaf. Mhux hekk. Ma nafu xejn, inti qisek li d-dar mill-istejjer kollha li semmejt li qisu li hemm xi ħaġa li forsi ħanajtek bil-Malti ngħidula anomala, hija xi ħaġa stramba. U bekk inti tkellimni bdejt newdem, bdejt ngħidilha, għalhekk għatlek isma' għatlek jekk kittina permess. Għat neġu namlu investigation, namlu sejasatej, whatever. U soqat ma kien xej. Le, mela tistaw tiġu. Għax naħseb hija kif tajt, ċans tajjeb. Mela ċans tajjeb. Fimt, għax dan aħna ovvjament aħna dejjem inżuru postijiet li huma pubbliċi. Li jmur fihom kulħadd. Imma sissa l-inqas kemm naħkem il-ghost hunt minn nerba. Minn nerba, dejjem postijiet pubbliċi morna. Da tkun l-ewwel okkażjoni tagħna vera milko. Ġodar privata. Ġodar privata. Ma tkun idea tal-ġennu brillanti. Mela. Issa ħajkonna biċċa equipment ġdida dal-waqt nispera li m'għaddhomx. Għax il-bira dik il-piramida għax biraħt l-ewla kont qiegħed id-dar. Raġat it-tantatni batt il-mirkotlu faqqajta daqshekk. Biex trajta daqshekk. Il-laħwa. Għalhekk tajtkom donations żgħira biex ngħinkom mill-naqra. Tisma' ngħin naqra żgħira. Jien joqgħod itektik li moħħi. Għaddix kienet biċċa apparat illi naħseb li ħatkun interessanti waqt daw l-investigations li nagħmlu. Naraw xi joħroġ mhux għax nemmen li ħataħdem ta' ġifieri. Imma tipprova. Mhux tipprova. Mela. Fimt, rajt ħafna ghost hunters barranin. Xaw Malta għadna qatt ma rajta tintuża. Imma ghost hunters barranin kważi kollha jużawha. Jien qatt ma rajta ta' triangle. Għax jiena nipprova nara ma qatt ma rajt bħala. Issa piramida għandha ġiex bozzot. 3 bozzot, sorry. ħadra blu fin-nofs, ħadra dinnaħa blu u ħamra. Yes, no, maybe, xi ħaġa hekk, u ovvjament il-yes u no
tispiċċa jinnaf male and female opposites. Fimt, skonċ tret tistaqsi. Mhux hekk. Fimt, li għalkemm again ma nemminx li entità għandha sess jien. Ma nafx. Ma nafx. Jekk mhijiex ruħ ta' bniedem. Diki, Fimt? veru, U veru. naħseb aqas ruħ m'għandha sess. Jiena naħseb Nafx naqbad ikollha sess ruħ. Sorry waqqaftek. Le, ma nafx. Jista' jkun. Għax jekk ikun per każu ruħ ta' li xi raġel. darba kien raġel. Jaf. Naħseb jibqa' raġel ma nafx. M'għandix idea. Ma nafx. M'għandix idea minni, ma nafx. Misterjuża l-ħaġa. Kollox misterjuż ta' dawn l-affarijiet. Tajjeb. X'taħseb? Nixtieq insemmi l-ħolm ukoll jekk ma jimpurtax. Mela. Għax ommi u missieri tnejn mejtin jiena sewa kif qedtilkom. U wara li mietet ommi ukoll ħlomt biha. Issa ma nafx hekk xi jew fenomenu trickster. Li nbidel fiha. U Imma de missieri ħolma wkoll tajtu. hija ħolma ma xorta naqa. Ħolma. Imma ħolma dejjem mod ieħor. Ħolma. Għax ħolma inti fil-ħolm timmaġina li mhux li Vera, trid, vera. qas li trid int li jrid moħħok. ħolma iktar, Timmaġina, veru, ġifieri, sewa qed tgħid veru. Jilli kieku għat li Veru. per eżempju isma' ħlomt illi ħajgdimni kelb la daqom tu gdimni kelb ngħidlek il-lallu, ngħidlek kombinazzjoni. Le, mhux hekk. Ma jkun bat ħatiġi tajli darba ħlomt illi tajretni karozza u la tajrek karozza ngħid illalla, raġat kombinazzjoni. Ma jkun bat ħatiġi tajli isma' ħlomt illi waqadak il-bini. U jaqadak il-bini ngħidlek illalla, inti tkollok premonition. Mhux hekk. Fimt? Għandek raġun. Mela, Fimt, għax jiena ġieli kemm il-darba ħlomt affarijiet. jiena ġraw li affarijiet hekk ta' ħafna. Noħlom ħafna, jien wieħed minn dawk li niftakar il-ħolm. Mela anki jiena Tant mhux niftakar kuljum il-ħolm li meta niftakru. tkun vera ħolma importanti nikteba fil-ġurnal tiegħi, nikteba. Sewa ta' Għax ngħid isma' pereżempju jien dal-aħħar qed narġa' noħlom bl-istess post. Storja differenti ma bl-istess post, recurring dream. Di kont nagħmilha ħafna snin ilu, llum qed tarġa' tiġrili. Ma nafx kif u għalfej. Estra? Imma da il-ħolm ħanajlek. Il-ħolm jaffetwa, jekk hux vera ma nafx imma smajta, jaffetwa anke skont x'tiekol qabel ma torqod. Mela. Per eżempju jiena darba Naqbel miegħek. smajta ma nafx hekk hux vera li jekk tiekol il-ġobon toħlom ikraħ. Film mhux bil-fors naħseb Jien imma. wieħed minn dawk li nikol parti ta' ġobon għax jiena Ek kienu jgħidu, pero mux toħlom ikraħ. Għaw stadi fuq, toħlom iktar vivid. vera. Sa per eżempju biex noħlom iktar vivid jien. Ma nafx hekk tiftakrux kien hawn nightmares aħdar. Ija, U mhux biċċajt qed ngħidlek, issa qed tilab logħba tal-kompjuter. Il-ħolma Dak il-nightmares fucking perikolus, ja? perikolos fatwa fuq. Rajt nis jgħamlu affarijiet ta' tal-ħagġib dak il-nightmares. Essenti taf li in-nightmares huwa magħmul mill-istess kimika, mill-istess composition. Tiftakru kien hawn xorb kien jismu kien aħdar ukoll mhux absolut vodka. Absent. Absent huwa x'ismu, maħna absent huwa tip ta' alkoholista jkun sa fejna fjena sa xi 80 jew 90% alkohol. Ma dik il-verżjoni hija illegali. L-absent li għandna aħna jeżisti aħdar iwa. Iġi bda kont iżgħar konna noqogħdu nixorbuh, iġibek ċappetta Patata. ġifieri gravi malla. Però absent jismu waħda. Però aħna ma neħdux l-absent il-propja. All right. Għax jiena nightmares per eżempju Għandek ċans kbir ħafna ta' alcohol poisoning bih. tarġa għax 80%. Jidilli iktar minn 80%. Per eżempju, jiena nightmares illum ħanajda darba semmejta ma ma kont semmejt limu. Jiena nightmares l-ewwel darba l-ħatta kont ma niflaħx kelli rieħ jien ma ħobx nieħu mediċina. U ħadd in-nightmares u tħalt norqod u l-ħolma. Isa qed nilab World of Warcraft, ġifieri qed nilab bil-joystick minn dak it-tim, b'daqshekk ma jimpurtax. Li qomt, tħalt it-toilet. Isni għamilt pos fuq il-film, Estra? tħalt fis-sodda u komplejt il-ħolma. Għat maġrat li dika, per eżempju. Ma jena, spiċċajt. nkompli. Spiċċajt konnajt, issa faqqalu il-daw, il-nightmares. Mux il-ħamra, il-ħadra. Il-ħamra kienet iż-żom nimqajjem. Dik dejners għandi kun il-ħamra.
In-nightmares, u konni u mux il-kap taħħa ta' konna bat nofsu xkun nġorbu. U kon nidħol fis-sodda u daqshekk astral projection intejr fejtrejt konna għamel. Naħseb aħjar ma nsemmekx il-ħolm tal-maqtom jew ta' missieri għax ma tantxu ma veru sewa. Kif għax il-ħolm ħanajlek. Veru. Il-ħolm hija ħolm. Xi ħaġa li tgħid. Sakemm ma tiġix tajli kif għatlek l-ewwel il-ħlomt li waqabini u għalada jew petada. Il-ħolma tibqa' ħolma. Mela, ekku sewa qed tgħid. Fil-fatt Sewa qed tgħid veru. Anke ġieli kellna nies hawnhekk jgħidu n-nas ma xina ħlomtek. Kif taqbad issemmi li ħolma sema magħha ħolma. Ħolma, eżatt. Bħal meta tnajdek immaġinajt immaġinazzjoni. Minti jekk rajta bajnejk oġġett bħal ma rajt inti dik il-mara. Nistax ngħidlek li hija ħolma. Nistax ngħidlek li immaġinajta. X'taħseb allura? Proset. Grazzi. Ħadd Thank you pjaċir. ħafna followja, ovvjament. Mela. Nirringrazzjawk. Grazzi intom. Thank you tal-li ġejt. Grazzi, u narawkom darbohra.